għal-min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għall-erwieħ eżis tagħna u għal dawk kollha li f'mument tal-ħajja tiegħi iltqajt magħhom u llum m'għadhomx magħna. Nitlob għal kull reliġjuż u djoċesan ikkonsagrat biex ikunu verament ewkaristiċi u biex fil-moment tal-konsagrazzjoni japprezzaw din l-għażla speċjali ta' grazzja li jagħmel fihom Alla l-Missier. Nitlob għall-konverżjoni sħiħa tiegħi u tad-dinja għall id-demm ta' Ġesu Kristu ma jkunx ix-xerre tal-xejn. Kompassjoni sħiħa ma' Ġesu Kristu fil-mumenti tad-batija tal-passjoni ħarxa li ġarra palina. Nitolbu għall-intenzjoni partikolari ta' persuna. Nitolbu għall-persuna li qed tistenna aħbar tajba. Nitolbu għat-tfal għalli jagħtihom dak li għandhom bżonn u l-paċi. Nitolbu għal żewġ taħwa nisa li ma jitkellmux u ġlied ikraħ bejniethom biex Alla jerġa' jaqgħadhom u jagħmlu paċi. Ikun dak li trid int mulej. Waħda ser ikollha tarbija biex b'dan l-inkwiet issalva t-tarbija. Nitolbu għal irwieħ tal-familja tiegħi, għan-nepputijiet u l-familji tagħhom u għall-ħabiba li tinsab muġuha. Nitolbu wkoll għall-irwieħ abbandunati. Ġesu, jiena nafda fik. Nitlob sabiex il-knejjes kollha u dawk responsabbli flimkien mal-umanità kollha tifhem li dan hu żmien ta' riparazzjoni u tpattija għad-disprezzi u l-ingratitudni tagħna bħala midinbin fin-nuqqas ta' fidi u l-imħabba unika u ndefinita ta' Alla l-Missier lejna. Nitolbu għal oħti xebba li tgħix waħida. Ġesu, ejna f'dak kollu li jkollha bżonn. Nitolbu għal konverżjonijiet. Nitolbu biex infiq mentalment u biex it-tifla tiegħi tieqaf torqod mal-boyfriend id-dar tiegħi għax issa ilha u mhux se tisma' minni u biex il-mulej jgħinni f'din il-biċċa xogħol. Nitolbu għal binti għax tinsab imweġġa u mbikkija minn bina stess. Nitolbu għall-familja tiegħi u għall-ħuti minn Ħażżabbar. Nitolbu għall-ċali u Rita minn Pembroke u għall-ruħ oħti Mary. Nitolbu sabiex tirnexxi laqgħa li nixtieq nagħmel ma' membru tal-familja estiża li ili ftit ma nkellem sabiex din il-laqgħa tkun waħda pożittiva u tkisser il-barrikati li forsi nibtu u tkun ukoll bidu għall-laqda mill-ġdid kif jixtieq il-mulej. Wara ħolma li kelli nixtieq insib il-kuraġġ sabiex immit l-ewwel pass u minnaħa tiegħi nagħti ċans sabiex dan il-bidu ġdid iseħħ. Nitolbu għal koppja żagħżugħa li waslet biex tinfired. Nitolbu għat-tifla ta' mara minn Għawdex biex ikollha ħlas tajjeb. Nitolbu għal mara u r-raġel tagħha għax qegħdin jiġġieldu ħafna. Nitolbu għan-nannit biex jibqgħu b'saħħithom. Nitolbu għall-kumplament tal-konverżjoni tal-ħabib tiegħi. Ġesu, jiena nafda fik. Nixtieq ngħid grazzi lil Alla għal dak kollu li jagħmel biex jgħinni. Nitolbu għall-koppja miż-żewġa b'mod speċjali għar-raġel li għandu problemi f'saħħtu. Mulej, int taf it-talba tiegħi x'inhi u kollox f'idejk u int taf x'għandek tagħmel. Qodem u ilma li ħrixtu mill-qalb ta' Ġesu. Għala għajn taħnina għalina, jiena nafda fik u nafda għalek il-familja kollha tiegħi. O Ġesu Ewkaristija, tkun int l-għena taħajti kollha. Grazzi Ġesu u grazzi lill-Omna Marija. Nitolbu ħafna għal-tarbija li qiegħda ssibiju. Nitolbu għal oħti marida bid-depressjoni. Ilha snin kbar u qiegħda ġehom. Darba f'ġimgħa immur nara. Għax jien marida b'qalbi l-anġina u jien 12 sena kbar minna. Nitolbu għall-fejqan ta' ommi u ta' tifla ta' 4 snin għax ma jifilħux.
Nitolbu għal-mara li weġġet wara li ttajret minn karozza. Nitolbu għal-raġel li għandu bżonn grazzja minn Alla biex ifiq minn mart tiegħu peress li għandu familja xieħu ħsieb għax il-marda qiegħda tkissirlu l-familja. Nitolbu għal-persuna minħabba l-mart li għandha għall-bina li għaddej minħajja miżera u mart ieħor għandu bżonn ħafna u ħafna talb. Ġesu, jiena nafda fik u nitolbuk tfejjaqna. Nitolbu għal-persuna li għandha l-lukimja. Nitolbu għal-fejqan ta' mara anzjana u għal-familja tagħha. Nitolbu għall-irwieħ ta' Salvu Kassar, Anġlu Kassar, Karmena Kassar u Ċettina Farrugia. Nitolbu għall-irwieħ ta' Toni Karwana u Ġew Karwana mill-Mellieħa. Nitolbu għall-ruħ Alfred Mikallef minn Ħaż-Żabbar li fit-30 ta' Novembru għalaq sena li mar jiltaqa' mal-mulej. Il-mulej jagħtih il-misrieħ ta' dejjem. Nitolbu għall-irwieħ tal-familjari tiegħi. Nitolbu għall-ruħ Maria De Bono mill-Furjana u għall-familja Xerri. Nitolbu għall-Alfred Borġ li ħalla din id-dinja fis-6 ta' Marzu tal-2004 fl-età ta' 69 sena. Nitolbu għall-Aziz Missieri Dominik Pollakko minn ħal tal-Xin li miet fil-5 ta' Mejju tal-2020 fl-età ta' 65 sena. Nitolbu għal Edward Tarpa li mar jiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Diċembru tal-1998 fl-età ta' 78 sena. Nitolbu għal Emanuela Zammit li ħallitna fit-18 ta' Novembru tal-2008 fl-età ta' 89 sena. Nitolbu għal Giuseppa Bornici li mietet fil-11 ta' Novembru tal-2014. Nitolbu għall-ruħ l-Aziza ta' John Spiteri mix-Xewkija Għawdex li miet fit-23 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 65 sena. Nitolbu għal Joseph Mikallef minn Santa Lucija li miet fl-1 ta' Novembru tal-2020. Nitolbu għal Maria Lourdes Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Frar tal-2021 fl-età ta' 59 sena. Nitolbu għal Maria Maddalena Gatt li ħallit din id-dinja fl-20 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 85 sena. Nitolbu għal Mary Arba li ħallitna fit-22 ta' Settembru tal-2001 fl-età ta' 78 sena. Nitolbu għal Nienu Vella minn San Juan li għadda l-ħajja ta' dejjem. Għatminsi minn martu Rita Vella, it-tfal Krizjen, Martezem, Suelen, Tony, Enmeri u neputijiet u pro-neputijiet. Nitolbu għal Paula Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fit-23 ta' Ġunju tal-2014 fl-età ta' 79 sena. Nitolbu għal Rosjanna Zoppardi li marret tiltaqa' mal-mulej fid-9 ta' Lulju tal-2010 fl-età ta' 26 sena. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma Federrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq 79 37 38 76 jew ċemplinna fuq 99 05 01 75.
Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalihha. U fil-każ ta' anniversarji. Żwieġijiet. Jew okkażjonijiet simili tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b'email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talba tiegħek flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kull jum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma' Fader Rej Toledo u ċenaklu Ġesù jiena nafda fik.